fej konna din li preparaw anka dawni z-zewċ reċetti, z-zewċ li fil-verita' mk'muk'i xfjof xaf. fil firan ka' dak li jkun tibda ma' jina kif għan prepara preparaw dawni reċetti, affarijiet, prodotti, affarijiet friski ta' kull-jum. Ma' tiskan t kun għaw anka affarijiet ta' xwihet anka jistajamel. Ma' t naftit ma' jira xamilna? Mela, bdejna b'din il- tort gallet tal-l-spinaċ u il-feta u l-irkotta kif ta' u kif għattu ilkom jisa torta blaħatu. Tajt slajs biex dak li kunan kaj kun jistajara kif tiġi. Ek, itiz, ija, timlik mux għazin ġi porzjon gbir minna. Għamminna laġina minn arbutir, żejt bis, kif jistaw jaraw anka fl ingredienti U t-taħli ta' taġewa fija spinaċi, basa l-irkotta, feta il-bazi taħħa jtistatajti jaspinaċi. Umbata minna il-peanut butter, li kull l-unika ingredient kien il-karawet, u tistaw tarawek il-bħala konsistenza, kemġi konsistenza sabieħ il-peanut butter, ovvjament aċtajni naqra ħin, tajni minuti, باش يكومبلي يخرج الزيت. اما ذاك الاسكانت كان مجيك كريموس من الاول فينينا على طلع من سبت اللي كنت تفايت شي شي حاجه شي زيت او شي حاجه بروكين ليست الزيت تاع تاع الكراوات. ام بعد امنا بليستس بينات باتر أمنا داون البروتين بولز اللي الانجريدينتي تاعهم فيه الكروات اللي قطيته بالشتا خليته ده شيء كبير. امباتو زايد 70 جرام من البينات باتر اللي عملنا ستس. It-tamal, marfa, asel, u daqxaj vanilla. Tħannijom, għamnijom blalen u ksajnijom fit-ċikolata. ċikolata dajem dak li kun ikħob l-skura, jisaj iksib l